Sinjuri, għalikom Corazon. Tul il-lejl kollu fid-dieqa kien hemm dawn. Ma tistax torqod, jew biżbal ħallejt mixaw. Tajt kellek il-mistednin jew waħdek qatt, iżda kemm ilija. Żgur li ma daħal ħadd. Oġbun il-qsari li ħixt maċċaċċis, donnok qabbiltom mal-kulur tal-qmis. Tħallix il-ħwejjeġ mal-ħabel tal-inxir qed jgħidu għamirri. Grigalu mal-tekmir isfel ġid toqgħod xwejħa li biet id-dar fuq 10 artist b'żewġ tiqtat iż-żgħar fil-penthouse tgħix familja mara qed titfal iżda mħabtit tinsa fil-ħames sular fl-appartament tal-ħames sular. Il-komun lest ma fuq il-lift għadhom hemm xbir. Il-fiex kien tal-ilma u l-basket tax-xirja tqil. Il-pulizija ġew bil-votu ma sabux għattilhom jiġu s-sibt. Fit-tarta ma jqajmux qed toħroġ kmieni flaxija tidħol tard. Ma ħadd ġaketta fis-sirda se tħoss il-bart. Ittaħdem wisq u żgur tħallas id-dejn sempliċi firma u tkun proprjetarju assolut tax-xejn. Isfel ġid toqgħod xwejħa li biet id-dar fuq 10 artist b'żewġ tiqtat iż-żgħar fil-penthouse tgħix familja mara tliet titfal iżda mħabtit tinsa fil-ħames sular fl-appartament tal-ħames sular. Li kelli nitla tarġa għal-dejn titkissir ġill-immaġini sħiħa li bnejt. Jekk tajjar biex ma rridju tibdilx tħobbni mill-ġdid. Jekk tibdilx tħobbni mill-ġdid. Tila rajt ix-xwejħa li biet id-dar. Għaddejt minn ħdin l-artist u żewġ tiqtat iż-żgħar selliet tal-familja il-mara u tliet titfal għax imħabtit tinsab fil-ħames sular fl-appartament tal-ħames sular. Grazzi.